Tajjeb Alla mill-eternità daħal f'patt ma' ibnu Ġesu Kristu illi jagħtih nisel, li jagħtih poplu li jkun miksub minnu nnifsu bil-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib. U f'dan il-patt il-Bibja meta titkellem dwar dan il-patt turina li m'hemm xejn fallibbli jew inċert. Għaliex għax huwa Alla omnipotenti illi kapaċi illi iwettaq l-għan jew il-pjan tiegħu. David jitenna meta tkellem dwar dan il-patt u jgħid illi huwa ordnat f'kollox u żgur. Huwa pjan, huwa patt ċert illi se jikseb ir-riżultati kollha bħalma qal Ġesu Kristu li dak kollu li tagħmel il-missier jiġu għandi u mi jiġi għandi jiena ma nkeċċieħx il-barra. Ġifieri qegħdin issa ngħixu fid-dinja meta hawn tant bnedmin u Alla qiegħed iwettaq qed jikkonferma l-ħalfa l-ħalef lill-ibnu li jagħtih poplu u Ġesu nnifsu jkun is-sultan fuqhom bil-grazzja tiegħu. Infatti Ġesu nnifsu fuq il-leminija tal-missier qiegħed jinterċiedi għal dawk illi l-missier taħ. Missier taħ nies magħrufa għal Alla. Tajjeb, fi Ġwanni 17 pereżempju Ġesu jitlob mhux biss għall-apostli li kienu miġbura miegħu fil-ċenaklu qabel ma sofra, ma jgħid mhux għal dawn biss nitlob. Ma nitlob ukoll għal dawk li għad jemmnu fija minħabba kelmithom. U allura Ġesu qed jitlob ukoll għalina illum il-ġurnata li wasalna sa hawnhekk. Il-patt ta' Alla huwa ċert, għaliex Alla meta jagħti wegħda, dik il-wegħda ma jikserix. Alla Alla fidil, Alla li ma jmux lura minn kelmtu, Rumani 11 jgħidilna illi lotjiet u il-wedi t'Alla ma jittieħdux lura. Jekk ħarġet kelma minn fuq Alla illi ċertament se jkollu knisja għalih, poplu għalih, fejn Alla jkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħu dik il-weda ċertament se sseħħ. Alla saħansitra ikkonferma il-weda tiegħu bħalfa. Mhux għandu bżonn, imma minħabba fina biex juri kemm ta' bilħaq il-patt tiegħu huwa sikur. Tajjeb, fil-Lut 6 jgħidilna illi l-bnedmin tassew jeħilfu b'xi ħadd akbar minnhom. U għalihom il-ħalfa bħala rabta hija tmiem ta' kull ġlieda. Meta aħna naħilfu, ġifieri hemmhekk inti qed tintrabat illi tajt il-verità u żżomm dik il-verità. Għalhekk Alla billi rrid juri aktar bil-qawwa li l-werrieta tal-weda li l-fema tiegħu ma titbiddilx. Wettaqa bħalfa biex b'żewġ wejġ li ma jitbidlux, ġifieri l-weda t'Alla u l-ħalfa t'Alla, tajjeb, b'żewġ wejġ li ma jitbidlux. Li fihom ma jistax ikun li Alla jikteb. Aħna jkollna faraġ kbir, aħna li ħrabna għal kien biex naqbdu mat-tama mqiegħda qudiemna. Tama li għandna bħala ankra tar-ruħ, żgura u qawwija li tidħol ġewwa mill-veru. Fejn daħal għalina bħala prekursur Ġesu li sar qassisa dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Ġesu huwa għal dejjem il-sommu saċerdot tagħna li jippreżentana quddiem Alla, huwa l-garanti tagħna quddiem Alla, huwa wkoll is-sultan etern bħalma qal l-Anġlu lil Marija qabel ma tnissel fil-ġuf tagħha. Allura huwa se jkun kbir u Alla se jagħtih it-tron ta' David missieru u għas-saltna tiegħu ma jkunx hemm tmiem. Araw il-grazzja kbira ta' Alla li qed isejħilna sabiex nissieħbu f'xirka miegħu, f'komunjoni f'saltna tiegħu fejn hu jarrafna li hu nnifsu bir-rikkezzi tal-grazzja u l-ħniena kollha tiegħu. Il-Vanġelu huwa sempliċi. Alla qiegħed jistedninna biex aħna nisimgħu x'għamel għan-nom tagħna l-bnedmin. Tajjeb Pawlu jagħmilha ċara. Dinja kelma żgura u tagħmel aħħa kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin.
Ġi fl-interess tagħna il-midinbin li konna żfijati, imbedi minn Alla, ma rridux nafu bih. Ġesu ġie apposta sabiex isejħilna, sabiex ifejjaqna, sabiex jirrestawrana ma' Alla. Il-Vanġelu huwa dikjarazzjoni tal-emil tagħna għal ġid tagħna. Tajjeb, il-maħfra tad-dubiet Kristu għalaħħilna fuq is-salib. Aħna rridu nirċevuha. Ir-rikonċiljazzjoni tiegħu ħadimha fuq is-salib, aħna issa l-Iskrittura tappellana sabiex nilqawha dik ir-rikonċiljazzjoni, ingawduha. Allora tindunaw illi mal-Vanġelu hemm kondizzjoni. Naħseb kulħadd hawnhekk jaf sentenza mill-Bibbja bl-amment li hija Ġwanni 3 vers 16. Kulħadd jaf bl-amment. Għax ħabb id-dinja illi taliba waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja eterna. Għandek għajla tista' ssib sentenza li timlik ferħ, timlik fiduċja, timlik b'entużjażmu minn din id-dikjarazzjoni sempliċi però tant profonda illi l-Apostlu Ġwanni ħallien. Għalhekk ħabb id-dinja li taliba waħdini tiegħu taħ liberament sabiex kull min jemmen fih ma jintilefx. Hemmhekk hemm kondizzjoni, tindunaw, tintebħu ġifieri ma' lotja Alla biex aħna ngawdu lotja Alla. U ċoj biex aħna ma mmorrux l-infern. Imma għal kuntrarju mmorru l-ġenna. Trid temmen fis-Sid Ġesu Kristu biex kull min jemmen fih. Mal-weda Alla hemm kondizzjoni marbuta. Tajjeb? U nixtieq nispjega llum il-relazzjoni bejn il-weda u l-kondizzjoni. Kif jaħdmu flimkien? Bħalli kieku Alla tagħna lill-ibnu, immissa kollox jiddependi fuqek twettaqx il-kondizzjoni jew le? Ħanagħmluha ċara. Il-kondizzjoni jeħtieġ li titwettaq. Altrimenti ħadd mhux se jgawdi mill-fidwa ta' Kristu. Mhux hekk ta' Ġwanni 3:16 hija ċara. Għallek ħabb id-dinja li tagħlibu waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih. Dawk xejn inqas, xejn iżjed. Kull min jemmen fih ma jitilifx. Iżda jkollu ħajja dejjem. Ġil-kundizzjoni waħda reali. Alla mhux qed jilgħab bil-kliem. Alla qed jgħidilna illi jekk irridu il-ħajja eterna, jekk aħna irridu li nkunu fil-preżenza ħinja u feliċi Alla għall-eternità jeħtieġ illi nafdaw ruħna f'Sidna Ġesu Kristu. Illi l-fiduċja tagħna ma tkunx la fina nfusna, la fi kreaturi bħalna, imma biss Ġesu Kristu ibnu. Mattew 16 jgħid l-istess ħaġa ġvera. Morru fid-dinja kollha x'għandu l-Vanġel. Lil kull maħluq min jemmen u jitgħamet ikun salvat, min ma jemmenx ikun ikkundannat. Il-bxara tajba hija dikjarazzjoni ta' diġà wetta Alla. Alla wetta il-fitwa. Tajjeb, il-mafrad nubiet hija maqluwa għal bnedmin diġà. Imma mi ħajgawdija? Dawk li jemmu. Min ma jemminx ikun ikkundannat. Alla jagħtina l-barkit tiegħu b'xejn. Tajjeb, Alla jagħtina l-barkit tiegħu bla ħlas, bla prezz. Pawlu jiftaħ litra l-Efesin tiegħu billi jgħid imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Illi berikna b'kull barka spiritwali fl-imkien ta' smawiet. U jibda l-ewwel bark bħal mażilna fih qabel it-tissis tad-dinja biex inkunu qaddisin u bla teba' qudiemu fl-imħabba predestinar biex inkunu uliet adottivi għalih innifsu Ġesu Kristu ibnu u jsemmi barka wara barka li kollha huma b'xejn. U Pawlu allura iħoss li għandu ifaħħar il-Alla għal-kotra, l-abbondanza tal-grazzja tiegħu. Però dik il-kondizzjoni hemmhekk qiegħda. Ġwanni 10 vers 9. Jienu għall-bieb jgħid Ġesu. Min jidħol minni isalva. U jidħol joħroġ u jsib il-mera. Min jaqra l-Bibbja b'attenzjoni kontinwament jinnota dawn il-ħwejjeġ. Tajjeb? Il-bieb huwa miftuħ għal kulħadd. Huwa miftuħ. Kulħadd huwa dispos li jista' jidħol minn dak il-bieb. Jien huwa l-bieb, il-bieb li wassal għal-gura tal-ġenna, għas-salvazzjoni, min jidħol minni. Dawn
biss u ħadd ħlief dawn. Dawk isalvaw, l-oħra ma jsalvawx. Hija ċara li hemm kondizzjoni. Però ma rridux nifhmu dik il-kondizzjoni bħalli kieku tħollu torbot issa rigward is-salvazzjoni tagħna il-bnedmi, mhux bħalli kieku aħna għandna xi abbiltà issa. Da parti tagħna, abbiltà nattiva, abbiltà li qiegħda fina, li issa jonqos minna rridux u ma rridux illi inwettqu dik il-kondizzjoni. Mhux minna jonqos. U ħanurikom fiċ-ċar illi mhux avolja hemm dik il-kondizzjoni, isimgħuha tajjeb din. Avolja hemm dik il-kondizzjoni, Alla nnifsu jara, jassigura dik il-kondizzjoni il-maħturin tiegħu iwettquha. U jwettquha bil-grazzja tiegħu. U jwettquha bl-abbiltà illi hu nnifsu jagħtihom. Ħanarġa' ngħid dik il-kondizzjoni jeħtieġ li titwettaq. Altrimenti is-salvazzjoni ma tistax tiggawda. Dik il-kondizzjoni Alla jaħdimha fina u wkoll. Tajjeb, għaliex fl-aħħar il-salvazzjoni hija bil-grazzja ta' Alla. Bil-grazzja ta' Alla waħdu. Jekk bil-grazzja allura mhix bl-opri jew bis-sem jew bil-kontribuzzjoni tagħna. Importanti nifhmu għall-grazzja hija grazzja. Favur mhux mistħoq. Sakemm għad iberren f'moħħna illi jiena ħamur il-ġenna. Il għaliex għamilt xi ħaġa tajba. Jew għex tajjeb. Jew għamilt it-tali ħaġa jew tali eżerċizzji reliġjużi jew ħaġa jew sabaħ jew dalam. Għadek ma rafx il-grazzja ħielsa ta' Alla. Li Alla iħobbna minkejja d-dnub tagħna. Alla jħobbna għax irid iħobbna, għax jogħġbu li jħobbna, għax Alla huwa mħabba. U allura avolja dik il-weda, dik il-weda ma tiddependix fuq emilna, fuq id-deċiżjoni tiegħi. Tajjeb, bija Alla iżomna, ħanidok iżomna illi iva rridu nsiru konxi, rridu narfu x'inhija t-triq tas-salvazzjoni sabiex nimxu fija. Per eżempju, ħantikom ftit eżempji ta' kif Alla jagħti wiegħda, u għavolja dik il-wiegħda tkun b'kondizzjoni, dik il-kondizzjoni Alla bil-grazzja tiegħu iwettaqa fina. U ta' qed ngħidu llum partikolarment illa li għandna żewġ persuni li se jirċievu l-Magħmudija u forsi f'moħħhom hemm dil-mistoqsija. Tgħid jirnexxieli inkompli sal-aħħar. Min jaf se jsir minni? Wasalt saw imma min jaf? Tajjeb, u dawn id-dubji, dawn l-ansjetajiet, forsi mhux biss ikiddu lil dawn iż-żewġ persuni, ma forsi wkoll xi wħud minnha wkoll. Bdejtu wasalt saw imma ma nafx se jiġri minni. Tajjeb, il-Bibja tgħallem illi il-magħżulin kollha Alla, dawk illi jridhom jaslu għas-salvazzjoni eterna, il-dawk Alla ċertament wassalhom bla ebda falliment. Għaliex? Għax il-patt tiegħu huwa wieħed żgur u ordnat f'kollox. Pereżempju, Alla kemm il-darba din nsibuha fl-Iskrittura fejn jappellalna, anzi jikmandana sabiex aħna nitnatfu. Sabiex aħna ma nibqgħux nafġu fid-dnub u fil-ħama u fit-tniġġis. Anke mill-qari li qrajna f'Eżekjel jgħidilna mhux se nagħmel dan maħabba fikhom, imma l-glorja u l-unur ta' ismi l-Qaddis li intom kasbartuh fost il-ġnus. Tajjeb? Araw kif Alla kemm il-darba jgħidilna li aħna hemm bżonn li nitnatfu. Iżajja 1:16. Inħasslu, tnatfu, neħħu l-ħażen ta' jmielkom quddiem għajnejja, iqfu mill-ħażen. Tgħallmu għamlu t-tajjeb. Fittxu l-ġustizzja. Għamlu ħin il-makkes, għamlu ġustizzja mal-il-tim, qabżu għad-dritt tal-armla. U da kollu, nafu fina nfusna aħna, kuxjenza tagħna hekk tinformana illi iva, hekk suppost nagħmlu. Però kemm qegħdin nagħmlu hekk? Kemm qegħdin u kemm kapaċi nitnatfu u nneħħu quddiem għajnejn Alla il-ħażen tagħna.
Well, Alla il-kmand tiegħu tajjeb illi huwa tant għoli, li huwa tant spiritwali. Fejn qed jgħidilna hawnhekk li aħna għandna nsiru nies ġust qudiemu, kapaċi nsiru nies ġust qudiemu minn nfusna bil-kmand tiegħu biss. U allura Alla juħsib illi dak l-istess kmand Alla iwettqu fina. Eżekiel 36 vers 25 il-qari li qrajna. Imbagħad jien inroxx fuqkom ilma nadif u tindafu. Mill-inġiża tagħkom kollha u mill-idoli kollha tagħkom nippurifikakom. Ġifi dak li f'Iżajija qed jgħidu bħala kmand huwa kmand bid-dritt għax dak huwa d-dover tagħna illi aħna nkunu puri quddiem Alla u safja quddiem Alla. Alla jaf illi bis-sempliċi kmand mhux ħanaslu. Imma bl-emil tiegħu, bl-intħil tiegħu fil-ħajja tagħna iwettaq ir-rieda tiegħu. Irroxx fuqkom ilma nadif u ta' minħaq tindafu. Alla jikkmandana nduru lejh, vera? Vera? Alla jikkmandana aħna nies li żvijajna, morna kulħadd għal triqtu, ir-reliġjoni tad-dinja dak li juru, illi kulħadd kif jidhirlu, kif ifettillu. Mentri Alla l-ħaj, il-ħalli s-sama u l-art jikkmandana sabiex aħna nduru lejh. U aktar minn hekk, jitlob xi ħaġa impossibbli minnha. Illi nagħmlu għalina nfusna qalb ġdida. Jista' jkun. Alla bid-dritt, iva. Għaliex irid il-perfezzjoni fina. U xi ħaġa inqas mill-perfezzjoni jikkundanna. Alla għandu dritt jgħidilna li nagħmlu għalina nfusna qalb ġdida. Jiġifieri li aħna nirrinnovaw lil nfusna fil-karattru tagħna, fin-natura tagħna. Eżekiel 18 vers 30. Jgħidilna armu minn fuq ħtijietkom kollha l bihom nibtu u għamlu għalikom qalb ġdida u spiritu ġdid. Għaliex tridu tmutu u dar Iżrael. Jekk aħna nibqgħu mingħajr il-qalb ġdida li Alla qed jikkmandana biex nagħmlu għalina nfusna, jekk ma nagħmlux hekk, tmutu. U ċoħe ma jkun fadal imkien ħlief it-telfin tal-infern. Dik il-kondizzjoni Alla, dik il-kmand tiegħu li nagħmlu qalb ġdida u nnifsu jagħtihilna. U nnifsu. Dak li huwa impossibbli għal bnedmin, mhux biss huwa possibbli għal Alla, imma Alla jasab ukoll biex iwettqu fil-maħturin tiegħu. Eżekiel, l-istess ktieb ta' Eżekiel imbagħad ikompli jgħid illi jiena nagħtikom qalb ġdida u spiritu ġdid ukoll inqiegħed fikom u naqlalkom il-qalb tal-ġebel minn ġisimkom u nqiegħed qalb tal-laħam. Dak li Alla kmanda permezz tal-profeta Eżekiel fil-bidu tal-ktieb. Għamlu li konfuskom qalb ġdida, għawek qed jgħidilna jien se nagħtihilkom din qalb ġdida. Alla jara l-qagħda tal-bniedem fil-miżerja tiegħu, fid-djufija tiegħu, fil-falliment spiritwali tiegħu, illi maħniex kapaċi, m'għandniex il-ħila fina nfusna, din hija l-grazzja tal-Alla. Illi dik il-kondizzjoni Alla nnifsu iwettaqa fina. Hija raġonevoli għal Alla li jgħidilna jikkmandana anzi biex infittxuh. Kemm tiġi minn nfusna din li nfittxu lil Alla? L-aħħar ħaġa li tiġina f'moħħna li nfittex il-Alla, nfittex il-flus, nfittex il-għana, nfittex is-suċċess, nfittex il-karriera, nfittex il-familja, nfittex il-divertiment, nfittxu 1000 ħaġa waħda. Ħadd ma jiġi f'moħħu biex ifittex il-Alla. Fatt il-Bibja tgħid ċar. M'hemm ħadd li jfittex il-Alla. M'hemm ħadd li jagħmel it-tajjeb. Le lanqas wieħed. Frattant Alla jikkmandana biex infittxuh fid-Deuteronomju jgħidha kemm il-darba, u allura la jaf li aħna weħidna imħollijin għall-inizjattiva u r-rieda tagħna ma naslux biex infittxuh. Alla jwedna illi iva jikkawża jaħdem fina sabiex aħna
ta' bilħaq nfittxuh. Iżajja d-darba. Iżajja 65 vers 1. Jien kont infittex, Alla qed jitkellem, jien kont infittex minn dawk li ma saqsewx għalija, kont misjub minn dawk li ma kinux ifittxuni. Jien qed hawn jien lil-ġens li ma kienx isejjaħ lill-ismi. Wieħed mill-sentenzi l-aktar eċċitanti fil-Bibja kollha. Alla jgħid jiena kont misjub minn dawk li ma kinux ifittxuni. Għaliex kien misjub minn nies li ma kinux interessati fih? Għax Alla għarrafhom li hu nnifsu. Ġibidhom lejh u nnifsu. Alla wkoll jikkmandana biex nagħmlu ċirkonċiżjoni l-qalbna stess. Forsi daqsxejn stramba di xejn iċ-ċirkonċiżjoni tagħmel ċirkonċiżjoni l-qalbek jiġifieri li inti tnaddaf il-qalbek mid-dnub, mill-ħażen, minn kull inikwità, minn kull ħaġa li hija kontra r-rieda t'Alla. Fil-Deuteronomju Mosè kapitlu 10 u vers 16 jgħid hekk. Għamlu mela ċirkonċiżjoni f'qalbkom u la tibqgħux iżjed raskom jibsa. Għandu jgħid Alla jikmanda minna din? Iva, x'Alla ħalaq il-bniedem tajjeb, ġust, qaddis, għaref. L-Adam ħalqu tajjeb. Il-bniedem waqa'. Waqa' Adam waqajna miegħu għax konna fih. Razza umana waħda. Allura Alla għandu dritt li jibqa' imantni l-istandard qaddis u perfett tiegħu. Allura hawnhekk bid-dritt jgħidilna għamlu għalikom, għamlu ċirkonċiżjoni f'qalbkom u tibqgħux iżjed raskom jibsa. Tafu x'inhija l-ħaġa sabiħa fl-istess ktieb tad-Deuteronomju. Hawnhekk qed jgħidu f'kapitlu 10, però f'kapitlu 30 tad-Deuteronomju vers 6 għandna tweġiba għal din xi ħaġa impossibbli li Alla qed titlobna. Qed titlob xi ħaġa impossibbli. Nagħmel ċirkonċiżjoni f'qalbi. L-aktar nistgħu nagħmlu ċirkonċiżjoni fiżika. Ma ċirkonċiżjoni spiritwali min kapaċi jagħmilha? Alla kapaċi jagħmilha. U allura dik il-kondizzjoni Alla jwettaha. Kapitlu 30 vers 6. U l-moli Alla tiegħek jagħmillek ċirkonċiżjoni f'qalbek u f'qalb nislek biex tħobb il-molera tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha sabiex tgħix. Li qegħdin naraw li Alla jitlob l-impossibbli minna, imma mhux qed ikun inġust billi jagħmel hekk. Alla qed jitlob dak li hu tiegħu bid-dritt. Alla qed jitlob minna dak li suppost nagħtuh, l-imħabba kollha tagħna, il-qadi kollu tagħna. Però jaf illi weħdna ma naslux. U allura il-molera tiegħek jagħmillek ċirkonċiżjoni f'qalbek u f'qalb nislek sabiex tkun kapaċi tħobb lill-molera tiegħek. Alla jikkmandana nobduh. Mindu konna ċkejknin aħna. Forsi konna nmorru l-mużew jew xi soċjetà oħra tajjeb min minna ma tallimx l-10 komandamenti. U kien jgħidulna biex nitgħallmuhom bl-amment u li aħna obbligati illi nħarsu l-10 komandamenti. U kellhom 100 raġun, iva, aħna obbligati illi nobduh il-Alla. Għax aħna tiegħu. U allura meta f'Iżajja jgħidilna Iżajja kapitlu 1 vers 19 jgħidilna jekk tridu tisimgħu biex tobdu tieklu l-aħjar prodotti tal-pajjiż. Jekk aħna nobduh il-Alla, Alla jbarikna. Iżda jekk ma tridux u tixxewxu tittieklu bis-sejf għax fom il-mulej jitkellem. Ġifieri Alla li għandu awtorità suprema fuqna qed jikkmandana biex aħna nobduh. Pawlu Apostolu jgħidilna l-istess ħaġa. Aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u trajid. Vera? Ġifieri irridu ngħixu b'mod responsabbli quddiem Alla b'mod ubbidjenti. Kemm jirnexxi nagħmluha? Forsi bdejna nagħmluha, ma kif bdejna nagħmluha u bil-ħila ta' min bdejna nagħmluha. L-istess Pawlu jgħid aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u t-trejid. Għax hu Alla li qiegħed jaħdem fikom. Sew ir-rieda kif ukoll emil skont kif jogħġob lilu. Għalhekk m'għandna biex nobdu, kollha kemm aħna ngħidu ma bdejniex.
U Alla beda x-xogħol tal-grazzja tiegħu fina sabiex aħna nobduh minn rajna, nobduh minn qalb, nobduh onestament. Tajjeb, u iva fil-glorifikazzjoni tagħna meta nkunu l-ġenna nobduh ta' bilħaq perfettament. Għalhekk f'Eżekjel 36 jerġa' jagħtina din il-wieda. 36 vers 27. Qiegħed l-Ispiritu tiegħi ġewwa fikom u nagħmel jew uni kawża li timxu skont l-istatuti tiegħi u tħarsu l-ordinanzi tiegħi u tagħmluhom. Ġifi dawk in-nies illi attwalment qegħdin jobdu l-kmandamenti tagħna u qegħdin iridu jonoraw il-Alla f'kull qasam ta' ħajjithom qegħdin jagħmluh għaliex Alla qed jikkawża illi huma ta' bilħaq jimxu il-kmandamenti tiegħu. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Alla jikkmandana biex nitolbuh. Tajjeb? Biex nitolbuh. U naħseb jiena aħna minn natura tagħna l-bnedmin nagħmlu minn kollox, is-soluzzjonijiet insibuhom kullumkien, lesti nitraw fil-qamar biex nisibu. Imma li titlob il-Alla, forsi dik l-aħħar ħaġa li tiġina f'moħħna. Imma dik ukoll Alla f'Zakkarija 12 jgħidilna illi jiena insawwab fuq id-dar ta' Iżrael u fuq dar Ġakob l-ispirtu tat-talb u tas-suppliki. Dak li aħna nsibu tant diffiċli li nagħmlu Alla jwettqu fina. Isawwab l-ispirtu tas-supplik, l-ispirtu tat-talb. Ħaġa oħra pereżempju rrid nsemmiha din. Il-fatt li Alla jippretendi minn uliedu li jibqgħu jissapportu sa tmiem. Nibqgħu mexxin fil-fidi sa tmiem. U di forsi tinkwetana. Il-Kristjan ġenwin mhux jibda meta jkollu 20 sena jagħmel 5 snin jieqaf, u mbagħad ta' 50 sena forsi jerġa' jibdieru. U jisu jeġġu revolving door dieħu ħireġ u ma jafx fejn hu. U x'sejr nexxielu fl-aħħar mill-aħħar illi jkun salvat. Alla jrid il nissapportu sa tmiem, li nkomplu nipperseveraw sa tmiem. Kemm nistgħu nkunu ċerti illi attwalment nibqgħu sa tmiem, ġifieri nibqgħu sal-aħħar ta' ħajjitna ngħixu bħala dixxipli ta' Sidna Ġesu Kristu. Pawlu l-Apostlu jgħidilna fil-Korintin fil-bidu tal-ittra illi Alla wkoll iwettaqkom ukoll sal-aħħar biex tkunu bl-ħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri anke l-perseveranza tagħna li aħna inkomplu Alla jaħdimha fina. Altrimenti aħna dgħajfin wisq biex inkomplu bil-abilità nattiva tagħna. Kellu raġun wistin ta' Ippona, waħda mit-talbiet tiegħu li saret famuża llum il-ġurnata, saret famuża anke fi żmienu, fejn il-Kristjani kienu malma u fatti kienu jitolbu atina u mulej dak li inti tiddomanda minn għandna. U aħna nagħtulek. Irriflettu ftit fuqha. Atina u mulej dak li inti tiddomanda minn għandna u aħna nagħtulek. Ġifieri, mulej inti tiddomanda minna li nindmu. Atina l-indiema. U aħna nindmu. Inti tiddomanda mulej skont Ġwanni 3:16 li aħna nafdaw fi bnek Ġesu u fih biss għas-salvazzjoni tagħna. Atina d-don tal-fidi. U aħna nemmnu fih. U din it-talba illi skandalizzat il xuħud dakinhar u għadha tiskandalizza l xuħud illum il-ġurnata, din it-talba turi propjament kemm aħna dipendenti fuq il-ħinja tagħna. Kemm aħna magħruqin għall-miżerikordja divina. Mhux minni. Is-salvazzjoni tibda u tispiċċa falla waħdu. Falla waħdu. U allura meta ngħidu hekk, qed irridu nfissru li allura aħna bħala bnedmin nibqgħu passivi, għażenin, ma nagħmlu xejn. Il għaliex tittatini inti, altrimenti kapaċi nagħmel xejn. Xejn affattu. Al kontrarju, meta l-Iskrittura titkellem hekk, illi turi l-inabilità tagħna,
turi d-djufija tagħna, imma fl-istess ħin ukoll dik il-kondizzjoni Alla iwettaqa fina, turi kemm aħna imissna nirrikorru għand Alla, nistennew minn għandu u nitolbu minn għandu il-barkiet illi hu wieħed lilna mid-dinbin miżerabbli. Alla għalaq il-kulħadd ta' diżubbidjenza sabiex ikollu ħniena minn kulħadd. Minn kulħadd minn min minn dawk illi iva jekk Ġesu qal jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandu jixrob. Ġwanni 7 vera? Jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandi jixrob. Hemm xi ħaġa qed teżommok milli tmur għand Ġesu biex tixrob. Ġiet biex inti titenna, biex inti tgħix spiritwalment quddiem Alla. Ġiet dik il-kelma jekk hija kondizzjoni. Hija kondizzjoni. Dik il-kelma jekk però hija miftuħa għal kulħadd. Jekk xi ħadd. Ma jgħidx dan u dan u dan u l-bqija le. Ma jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandu jixrob. U min attwalment qiegħed imur għand Ġesu? Min? Dawk Ġwanni 6 vers 44 Ġesu jgħidilna ħadd ma jiġi għandi jekk missieri ma jiġibdux. U jiena nqajmu fl-aħħar jum. Għal darba oħra, dipendenza fuq Alla waħdu. Mhux fina nfusna, jekk aħna niddependu fuqna nfusna, jew is-salvazzjoni tagħna tiddependi fuq xi ħaġa ħanagħmlu aħna jew x'wettaqna kundizzjoni, ifisser li fil-ġenna ħajkun mimlija nies li qed jiftaħru bihom nfushom. Mentri dik hija inaċċettabbli quddiem Alla. Il għaliex mi jiftaħar għandu jiftaħar fil-mulej. U għażilna, u sejħilna, u ġustifikana, u qaddisna sabiex il-foħrija, il-ġieħ u l-mertu ikunu tiegħu u tiegħu waħdu.